Is-sena skolastika li ntemmet ftit tal-ġimgħat ilu kienet l-ewwel waħda li rat is-sistema ta' koedukazzjoni fil-kulleġġi kollha. Dan għax l-istudenti kollha li daħlu fl-ewwel sena tas-sekondarja kienu fi klassijiet ta' subien u bniet. Jirriżulta li din l-esperjenza wriet kif il-biżgħat tal-imoddi dwar din is-sistema ma nbidlux f'tant diffikultajiet kif setgħu ħasbu xi wħud. Ikkonferma dan l-uffiċjal tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni Ian Mifsud, responsabbli mill-kurrikulu fl-iskejjel. Normalment il-biżgħat iktar mill-diffikultajiet, ħafna nies jitkellmu fuq biżgħat ta' meta dawn iż-żgħażagħ jikbru ftit iktar, ikunu daħlu iżjed fil-pubertà tagħhom u jibdew ikun hemm ċertu concerns ta' kif se jġibu ruhom meta dawn ikunu f'din l-età. Se nkunu nistgħu naraw illi bejniethom jikkonvivu fl-istess premises mingħajr ma jkunha diffikultajiet ta' ċertu tip, però r-realtà anke f'iskejjel oħrajn uriet illi minkejja li jista' jkun hemm iva, wieħed ma jeskludix illi jista' jkollok xi inċidenti li wieħed joqgħod attent għalihom. Mifsud spjega li dawn il-biżgħat inelbu għax l-edukaturi tħejjew għal sitwazzjonijiet bħal dawn. Wara kollox, isostni Mifsud qed nitkellmu fuq professjonisti. Kien hemm xi biżgħat illi dak li jkun ġustament seta' kellu, partikolarment anke fejn jiġu ċertu suġġetti kurikulari bħalma jista' jkun l-edukazzjoni fiżika, fejn jista' jkun hemm anke xi handling tal-istudenti u rajna li dawk b'xi mod jiġu indirizzati anke minn arranġamenti loġistiċi. Però fimna wkoll illi ġara darba edukatur huwa professjonist, ikollna nelbu dawn il-preġudizzji u naraw illi professjonist jiġi adattat bħala tali. Ian Mifsud sostna li ftit li xejn kien hemm każi fejn edukaturi esprimew diffikultajiet waqt it-tagħlim. Minflok jemmen li l-kurrikulu seta' ssaħħaħ. Għaldaqstant adattament partikolari għall-kurrikulu ma kienx meħtieġ. Li jkun meħtieġ huwa għarfien ikbar min-naħa tal-għallim illi qudiemu issa jew qudiema għandhom iż-żewġ genders ukoll qed jinteraktjaw fl-istess klassi. Allura il-lingwaġġ li wieħed juża jekk qed jagħmel referenza għal eżempji, ma jużax eżempji li huma stereotipotiċi iktar fuq gender wieħed mill-ieħor. Anzi, jgħin iktar biex kemm jista' jkun neliminaw l-istereotipotiċi li għandna sal-lum. Minn mindu l-koedukazzjoni bdiet titħaddem, il-gvern daw kol pjan ta' bini ta' skejjel, bl-iktar waħda riċenti tkun l-iskola medja f'Ħall Kirkop.